Ma tistgħux tagħmluha. Hija ċara l-pożizzjoni tal-Partit Laburista. Il-Labor ma jaqbilx mal-proposta li l-mediċini tal-kanċer jingħataw kollha mill-Gvern bla ħlas. Proposta importanti li qed iressaq l-Xborġ f'din il-kampanja elettorali. L-istqarrija xokkanti dwar il-mediċini tal-kanċer waslet minant il-kelliem illi ntbat fuq il-PBS fisem il-Labor Gino Kawki, ex-deputat Laburista illi għandu snin twal ta' esperjenza u li kritika b'mod konvinċenti l-proposta tal-Partit Nazzjonalista fejn qal li din se toħloq rebus minħabba l-kwistjonijiet ta' procurement. Bil-kelliem tal-Labor jattakka l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jingħataw il-mediċini b'xejn kollha kemm huma min-naħa tal-Gvern. Mhux toħxbu tal-kanser b'xejn. Tal-mediċini, Problemi legali. Meta ħatati il-trattament kollu b'xejn ħajkollok rebus totali. Ma tistgħux tagħmluha. Dan il-kliem diġà ġibet kundanna kbira minn diversi persuni li qed jaffaċċjaw il-marda tal-kanċer u li f'ċertu sitwazzjonijiet iħossuhom li jkollhom jitkarbu għall-mediċina jew saħansitra iħallsu għall-mediċina minn butom. Roberta Bela minn ħatjow ma ċaħatx li l-Labor ħadin il-pożizzjoni kontra u prova jaħrab mid-domandi ta' dan l-istazzjon. Għalfejn ma tridux tagħtu l-mediċina b'xejn kulħadd. Permetti li ftit, nagħtu l-aqwa mediċini. Bil-mexxej Laburista jibqa' ma jiċħaġġ dak li qal Gino Kawki deskritt bħala offiża għal mijiet ta' persuni li missew jew għadhom immissu b'xi mod jew ieħor mal-marda tal-kanċer. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu qed juri li għandu qalbu mal-pazjenti u dawk li qed jirċievu l-kura u jrid li l-flus jitpoġġew fejn verament huwa meħtieġ, mhux fil-propaganda u x-xinxilli imma fil-kura tas-saħħa.